Nuqqas ta' konsistenza traskuraġni b'diversi perikli mingħajr ma jittieħdu miżuri ta' sigurtà għas-sewwieqa u n-nies. Hekk qed tiġi deskritt ix-xogħol li qiegħed isir fi triq il-wied f'Ħalbalzan fejn diversi residenti ta' Ħalbalzan u oħrajn li regolament jgħaddu minn din it-triq jew li jaħdmu fil-viċin għaluna li t-triq tinsab fi stat tal-waħx u numru ta' sewwieqa qegħdin isofru ħsarat anki fuq il-vetturi tagħhom. Net News tkellem ma' membri fih dan il-Kunsill Lokali li qed jagħmel ħafna pressjoni fuq Infrastructure Malta biex dawn il-punti jingħataw widen. Madankollu kif jidher sew fil-filmati miġbuda minn dan l-istazzjon it-tnejn filgħodu, is-sitwazzjoni hija dik li hi. Intqal li triq kellha numru ta' komplikazzjonijiet li l-Balzanin konxi minnhom, però dan ma jiġġustifikax dan id-dewmien eċċessiv. Intqal ukoll li dan il-proġett kellu jitlesta f'Settembru li għadda, minflok iżda għadu fi stat bikri. Bil-gvern jgħid li ma kienx jaf f'liema stat kienet it-triq, dan meta suppost sar studji professjonali ferm qabel bdiet tinqala it-triq.